Il-ħidma tal-għaqda mhux governattiva Dar tan-Nieqathom kienet kruċjali biex ġiet salvata l-ħajja ta' 24 tarbija li l-ommijiet tagħhom ikkunsidraw l-abort imma minflok sabu l-għajnuna li kellhom bżonn mill-fondazzjoni. Fl-istess waqt hemm 9 titrabi oħra li mistennija jitwildu fix-xhur li ġejjin. Dawn id-dettalji nataw f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie firmat ftehim ta' 130,000 euro fuq 3 snin bejn id-Dar u l-Ministeru għall-Familja biex ikomplu jissaħħu s-servizzi li diġà jingħataw u jiġu salvati aktar ħajjiet. Dar tan-Nieqathom toffri mhux biss dar u kien għall-ommijiet imma wkoll programm ta' għajnuna biex meta n-nisa joħorġu mid-dar ikunu mħejja biżżejjed biex ikomplu bil-ħajja tagħhom u tat-tarbija. Il-Counselor Bernice Mikallef li taħdem il-qrib ħafna mal-ommijiet f'dan il-vjaġġ spjegat li sbaħ ħaġa fix-xogħol tagħha. X'ħin tara mader iżżomm it-tarbija tagħha u tgħidlek tħares lejk u tgħidlek x'kont ħanagħmel u xara x'għandi. Dawk huma l-isbaħ momenti f'dan ix-xogħol. Għaliex x'inhu isbaħ milli jkollok dik l-omm illi tħaddan il din it-tarbija tagħha u tara bħala rigal. Il-Chairperson tal-Fondazzjoni Life Network, Miriam Xiberras, saħqet fuq il-bżonn ta' aktar edukazzjoni fejn tidħol it-trobbija. Nippruvaw ngħinuhom isibu x-xogħol, ngħinuhom isibu childcare, nippruvaw anke ngħinuhom meta jikru jsibu shared ukoll. Dawn huma kollha affarijiet li jgħinuhom lit-tfajliet biex mhux bħal speċi ma jkunux jafu minn fejn se jaqbdu jibdew. Imma jibdew minn akkumpanjament, jibdew minn ħafna mħabba, jibdew ukoll minn ħafna empowerment li inti tagħtihom il-konfidenza fihom innifishom li daw ħadd qatt ma tajjilhom. Il-Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li dan huwa 48 ftehim li qed isir ma' qdiet mhux governattivi. U għata pjaċir wieħed jinota mhux biss in-numru ta' agreements li anke l-budget fil-fatt fil-aħħar 6 snin tela minn 3 miljuni għal 17 miljun. Id-dewer tagħna huwa kollha hemm li nagħmlu xi ħaġa l-ġid tas-soċjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.